tara diħla. لا ما في شيء. Maria, grazie Maria,
Thank you.
Saret laħam u tat iben fid-dinja. L-istess il-kelma fina jekk tikber u timmatura biex issir etika ta' ħajja lesta biex insibu għat-tofjan. Għawli u fil-jenza għal-kibsir. Viva ta' William ma wastitix għal-jazzar imma għal-libertà tagħha u tal-umanità kollha. Kienet l-ewwel vers Maria, grazie a Maria, Solenni, tal-qawmin il-ġdid fi Kristu Ġesu. Issa wasalna qudiem il-Bażilika għalhekk l-Arċiprinz se jagħmel it-talba tal-Madonna tas-Saħħa. O Marija, Om tas-Saħħa, aħna nafu li qatt ħadd ma resaq lejk u inti nsejtu. Għalhekk aħna l-midinbin fik nittamaw ħalli nissaffew mit-ħtijietna. Tinsinix, o Marija, lanqas fil-mart tal-ġisem tagħna. Ejna wkoll lin-niesna u l-ħbiebna li l-mart tagħhom sammarhom mas-sodda. Aqlalhom mingħand ibnek Ġesu il-fejqan fil-ġisem tagħhom. Imma, o Marija, jekk Alla jrid jippermetti li aħna nbagħtu fil-ġisem tagħna, nissel fina is-sabar fil-mart tagħna u ta' niesna. Ejna, o Marija, sabiex l-istess mart isaffina minn ħtijietna kollha. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Sa kantaw flimkien is-salva Reġina.
ringraziamento polemica, 𝐭𝐚𝐬 fosse pensato, dire che troppa di anche Maria, grazie mille, polemica, 𝐭𝐚𝐬 fosse pensato, dire che troppa di anche 𝐿-ċwanni, id-disċiplu l-maħbub flimkien ma' Mirjam u n-nisa l-oħra li kienu jinsabu taħt is-salib. Hawnhekk Ġwanni jurina xi ħaġa importanti fir-relazzjonijiet. Aħna ngħidu li tipprova tara min huma l-vera. Infatti Ġesu taħt is-salib dimmu jkellu, jitfitxu, jqallu li se jagħmlu ħajtu għalih. Nisqar issa kompleta u vera li hi u tfisser issir il-laħam, issir il-realtà, issir il-bniedem. Dan hu Alla tagħna għalina bejn il-kliem u l-fatti hemm-baħari u bandi. Għal-Alla bejn il-kliem u l-fatti hemm il-verità. Il-ġenesi Alla qal li ħajġuni id-dawru u d-dawru l-sar. Alla huja li il-kelma noħloq. Mirjam dan imutu u eħitu u għalhekk qed nistedinna bħala wieda nagħmlu tagħna mit-tislima tal-Anġlu u fiha tistor kemm il-ferħ kif ukoll il-grazzja biex hekk ngħixu is-sejfa grazzja Alla qiegħed isejjilna.
mhuwiex issa kif huwa xieraq l-attenzjoni. dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: infaħrek missier is-sema u l-art. tal-ħwejjeġ-ġeħu𝐤𝐬𝐤 li għalef li tifhem u għarrafhom bil-ċkejk. Iva missier, għaxek oġob l-irrieda tiegħek. Kollox bil-mod iriedi mill-missier u ħadd ma jaraf il-liben li fil-missier. Kif ħadd ma jaraf il-missier li fil-liben u dak il-liben irid jarrafuh. Ejja għandi intom il-koll li tiksabu ħabtin u taħlin u jiena nserraħkom. U fuqkom il-madma tiegħi u tgħalmu minni għax jiena taqalqeb għalumni u intom ssiru mistrieħa għal-ruħkom għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafna. Il-kelma tal-Mulej. Amen.
u għalla li dan is-sakrament tal-ħaġa, għallejtina kif kira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbu tinimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ek li ħossu fina bla eda, dak li rekbitinna l-fidwa tiegħek, inti li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun iżilek Alla, iżilek is-sema ġestjon, iżilek Kristu Alla, iżilek is-sema ġestjon, iżilek għal-għali massa tijom, iżilek id-demma s-ħazin tijom, iżilek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Altar, iżilek l-Ispiritu Santu Parakliku, iżilek għal-Guidom Alla, għadja Santissima, iżilek għal-Mazza Makolata, Oġġemoni Taqqa, iżilek il-Dottor Santa Fis-Sema, iżilek l-Santa Marja Verġni Uom, iżilek San Giuseppe Arkalu Santissimo Taqqa, iżilek għal-Arkanġli u l-Artisi u l-Artijom,